Mistenni jidħol f'pajjiżna bastiment mill-Libja li ser ikollu abbord tiegħu ħaddiema u diplomatiċi Ingliżi sabiex dawn ikunu jistgħu jirritornaw lura pajjiżhom minn Malta. Skont rapport internazzjonali din mhux qed titqies bħala evakwazzjoni għaliex qed hemm mezzi kummerċjali oħra sabiex ċittadini Ingliżi u persuni oħrajn joħorġu mill-Libja. Fil-fatt l-appell tal-Gvern Ingliż huwa li ċittadini fil-Libja jużaw dawn l-istess mezzi kummerċjali. Il-vapur HMS Enterprise mistenni jġib 108 ħaddiema li minnhom 2 huma Irlandiżi, wieħed Ġermaniż u l-bqija Ingliżi. Dan qed isir wara li l-Ambaxxata Ingliża ħabbret li ser tkun qed talaq l-operazzjonijiet tagħha fil-Libja minħabba li l-ġlied fi Tripli kompla jiżdied. Mingħajr it-tnej l-Ambaxxata Ingliża mistennija tibda taħdem mit-Tuniżija. Sa dan it-tant is-sibt fl-Ajruport Internazzjonali ta' Tripli inqatlu 22 persuna li ma' ġlied fl-ajruport ikkalma daqsxejn matul il-jum tal-Ħadd. Sa dan it-tant nhar it-tnejn mistenni jiltaqa l-ewwel darba uffiċjalment il-Parlament il-ġdid Libjan. Parlament li huwa magħmul minn 200 membru parlamentari li ġew eletti fil-25 ta' Ġunju li għadda. Fis-sessjoni ta' nhar it-tnejn il-membri parlamentari mistennija jaħtru President ġdid. Il-Parlament diġa ltaqa b'mod mhux uffiċjali s-sibt li għadda ġewwa lukanda ewlenija fil-Libja.